Meta jiena nitkellem fuq l-immigrazzjoni illegali, inkun qiegħed neskludi dawk in-nies illi ħaqhom ikollhom refugee status. Dikinhar għattilkom, u nerġa' nikkonfermalkom, illi nies illi ħaqhom li jkollhom refugee status huma biss 3,000 għaw Malta. Jiġifieri dawna ma tistax tibgħathom lura, u aħna ma rridux nibgħatuhom lura. Għaliex jekk tibgħathom lura jsawtuhom, jitfgħuhom il-ħabs, forsi joqtluhom, jittorturawhom. Imma mbagħad hemm 77,000 oħra illi daw telqu minn pajjiżhom biex ġew f'pajjiżna biex forsi jieħdu xi benefiċċji soċjali, biex jieħdu xi ġob, hemm minnhom qed jiġu esploitati, imorru jaħdmu €3.80 an hour. Jiġifieri dawn in-nies m'għandhomx dritt illi jgħixu f'Malta u Malta ma tiflaħx iżommhom naqqas. Allura aħna irridu noqogħdu attenti u nagħmluha ċara illi Malta mhux post għall-economic migrants, refugees ngħinuhom. Obbligati li ngħinuhom u ngħinuhom minn qalbna. Malta għandha reputazzjoni ta' Malta ħanina, ħobs u sardina kienu jgħidula. Kienu jiġu għaw u Malta kienet tieħu ħsiebhom. Imma aħna ma nistgħux neħdu ħsieb daw l-economic migrants li ġew hawnhekk biex jieħdu l-impjiegi u biex jieħdu l-benefiċċji soċjali. Grazzi.